Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tiftakru kif nilagħbu ħaġa moħġaġa? Żewġ tajnejn. Għandha demb, imma m'għandix saqajn. Ħanejkom ftit ieħor. Din tgħix ġol ilma. Ekku, il-ħuta. Il-ħuta tgħum fl-ilma u anke n-nifs tieħdu taħt l-ilma. Issa tafu fejn tgħix il-ħuta? Il-ħuta tgħix ġo vaska. Tridux nippruvaw nowmu bħal-ħuta. 1, 2, 3. Zizi u sħaba għadhom kemm waslu lura mill-ħanut tal-annimali. Mill-ħanut tal-annimali xtraw il-bżonnijiet kollha għall-qattusa li se jadotta Nunu sabiex tgħix komda. Ħanaraw ftit xi xtraw. Xtraw kullar tal-tates sabiex kulħadd ikun jaf li din il-qattusa għandha daru familja u f'każ li tintilef kulħadd ikun jaf dil-qattusa fejn tgħix. Skutella l-ikel u skutella oħra l-ilma, ikel apposta l-tates, il-tates ma jiklux l-istess ikel li niklu aħna, imma għandhom bżonn dieta u ikel apposta sabiex jikbru f'saħħithom u sbieħ. Sodda ħelwa fejn il-qattusa l-ġdida tkun tista' torqod u tistrieħ. Din il-kaxxa apposta jgħidula litter li fija l-qattusa tkun tista' tħammeġ u taqdi l-bżonnijiet naturali tagħha bħal meta aħna immorru t-toilet. Ara xi ħlew, Nunu sħabu xtraw ukoll ftit ġugarelli apposta l-tates sabiex il-qattusa l-ġdida ikollha biex tgħeda. U fl-aħħar nett xtraw ukoll xi ħlewiet apposta l-tates biex kultant żmien bħalna meta nieħdu xi biċċa ċikkolata jew xi ħaġa tal-ħelu, anke l-qattusa tkun tista' tieħu xi ħaġa tajba. Però mhux ħafna għax bħalma ħafna ħelu jagħmel ħsara lin-nies, daqstant ieħor ħafna ħelu jagħmel ħsara lill-annimali. Zizu sħaba qed jgħinu lil Nunu iqiegħed kollox f'postu. Ħalli la darba tasal il-qattusa din tkun tista' tidra fejn hu post l-affarijiet tagħha malajr. Nunu issa qed iħossu preparat sew biex ikun jista' jaddotta l-qattusa u jrabbiha fil-familja tiegħu. Lil Nunu Zizi ġabitlu xi ftit kotba u fuljetti dwar it-trobbija tal-tates sabiex Nunu jkun jista' jaqra aktar u jitgħallem aħjar dwar kif għandu jieħu ħsieb il-qattusa l-ġdida. Ejja nilagħbu ħaġa moħġaġ oħra. 4 saqajn, parajnejn u timxi bil-mod il-mod. 4 saqajn, parajnejn u timxi bil-mod ħafna. Bravi tfal, il-fekruna tal-art. Intom tafu l-istorja tal-fenek u tal-fekruna? Trid ngħidilkom. Mela darba kien hemm fenek nebbiexi. Dan kien dejjem jinkil din il-fekruna li kienet tkun għall-affarijiet tagħha. Kemm timxi bil-mod, mhux bħali, jien niġri qisni sajjetta. Darba l-fekruna ġiet idea. U meta l-fenek ġie jinkija staqsietu, tridx intelqu. Il-fenek tant daħaq li waqaf fl-art. U insomma hekk għamlu. Bħalma tistgħu tobsru, il-fenek beda jirbaħ. Imma l-fekruna ma qatax qalba, baqgħet miexja bil-kalma kollha. Il-fenek qal, jien żgur se nirbaħ, ħan intafa' ftit fuq dan il-bank u nieħu nasa ħelwa. U hekk għamel. Għajnu marret bih u tgħix kemm raqat fil-font. Tant li l-fekruna għaddiet minn ħdejh u lanqas biss induna. Meta qam kien ċert li għadu fuq quddiem u mexa sal-linja ta' tmiem it-tiġrija. Imma meta wasal, lil min taħsbu li sab? Sab li l-fekruna kienet waslet qablu. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun
għax samaħna nerġaw narawk nixtiqu lek tkun daħkan. Darboħra nejdu merba